xi qabelkom ħalli Inselmilkom senjuri għal dan il-program Shooter illum program jinten. Nifhem, xejn ġdid, però jekk taraw xi ħaġa ġdida. Jew tinten. Tistgħu tibatulna fuq shooter@danusan.com jew inkella fuq dan il-WhatsApp number. Il-ħanżira, majja. Għadni kemm tawwalt lek ħajtek għal. Żgur jiena li ħatoqtolni proprio il-ħanżira x'ibda. Sar studju f'Università Barranija mhux ta' Malta illi tajt li meta tiġi espost tal-hydrogen sulfate naħseb H2S għalli ma nisbaljax, inti tgħix aktar. Aha. Hija ta' Kif skoprew għad il-biċċa xogħol? Għamlu esperiment, qabdu ċertu dut u bdew jesponu għamal dal-gas ftit kuljum. Undinaw li jgħixu iktar. U kibru bħala dut. Kibru ftit ukoll. Assi nipprova fuq id-dudu tiegħu. Oħjem. Jieqaf. Dan fiħ mit-sinjuri. Mari! Oh! Mari għajni! Ajwat nilab il-loba għalli. Il-toothpicks u għaxejt ma nistax immura li għammari. Ġibirek jenteni ċas. Għawni? Mari, Għaw. inti tixjieħu donnu kattiġi aktar tajba. Mux għalek, naħseb bis-saħħa tal-fizjoterapista li tiġi tarani d-dara xin wara l-operazzjoni applikajta s-servizzu mor vera tajja. Għadu tamlu. Kinti ma kunx tista' tmur il-klinika, jiġik il-servizz hawnhekk, jiġifieri jiġik fizjoterapista u tagħmilek nhar eżerċizzi, ħabbar ġogi, il-muskoli u tibda tmur għall-aħjar bħala mobilità. Tejlek iżomm il-bot mill-isptar. Namela, għax jiena rrid nibqa' attiv u indipendenti. Sewa, mela, li jrid ikollok huma dawn l-affarijiet. X'irrid nagħmel? Trid tkun minn 60 sena l fuq. Korrekt. Għandi. Issa mbagħad trid jagħmillek ċertifikat it-tabib. Nirranġa. Mbagħad biex tapplika tittidħol www.aacc.gov.mt jew inkella ċempel fuq daw in-numri u applika. Anzjani, applikaw għax is-servizzi li joffrulna verament tajbin. U bekk skoprejna servizzi ieħor għalikom l-anzjani importanti li tagħmlu użu minnhom dawn is-servizzi. U issa se nerġgħu naqdu miegħu mad-direttur tal-films kbir Malti Alfred Iċċok tant jagħmilu nur il-pajjiż. Iċċok ġibsu. Kat, sif! Kemm għandkom? Ejja, tidajx tista'. X'ma nedajx Sander intu u kemm għandu Brad Pitt. Koff! Dak Brad Pitt. Kemm ignorant, kemm ma jaf xew. Ignorant wis, ma tarġax tkun jena naħdem miegħu, ma irħejs għalhekk qabad lilu. Issa jien nara veru tajjeb. Max ignorant bħala. Meryl Streep! Go wait! Meryl Streep. Le, Mary tal-flagship jox jgħidula. Xaf, go! Għaslek go wait! Ejja tajjax maħħajek. Go għana qaħas, il-fenka. Somma da, asma ħares għax ma rridx noħodlu ħafna xi derbiżi. Tista' tgħidilna daqsxejn x'għandna naraw bħala film? Inshallah żbiera li trid Sander. Xaffarid. Jien naf eżempju, kursi ta' żgħira għalfejn jgħidulek iċċok lilek. Għaxċok ġibs. Ma ħalli, ħalli għax ma rridx qabbiżilek. Eżempju, x'taħseb fuq Mufasa? Tajjeb ħafna, nfaru. Rajtu, proset, u xlaqtek liktar? Ifemni, il-karozza nadifa, jieġi fil-ħin, top Mufasa. Mufasa l-jum, ta' Sebtu driver li wasan l-lum Mufasa. O jinxalla Brad Pitt tosset, Frida Kawki, jgħafik u lejja! Onestament, ma nistax nifhem kif direttur tal-film. U issa ħajħoġ film ieħor kbir. Għaqdu żewġ films u jagħmlu bis-sequel ta' bis-serjetà. Mela għandek Little Mermaid u Simba tal-Lion King. Flimkien. Irranġaw u għamlu Għasir tikun naf x'jismu. Sea Lion.